Aktar minn 6,000 student u studenta bdew sena akkademika ġdida fil-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija l-Fl-Mcast. L-istudenti se jkunu qegħdin isegwu wieħed minn 192 kors li joffri dan il-kulleġġ. Il-prinċipal tal-kulleġġ, Dr. James Kalleja, qal kif l-iskop ewlieni tal-kulleġġ qiegħed jaħdem biex joffri korsijiet li jqarbu lill-istudenti lejn id-dinja tax-xogħol u l-industrija. Dan huwa kulleġġ fejn noffru kwalifiki fil-livelli kollha, allura tfal jew iż-żgħażagħ tagħna għandhom l-opportunità li mhux biss jitgħallmu, mhux biss jieħdu l-esperjenza tat-tagħlim fil-kulleġġ, imma wkoll jieħdu l-esperjenza fid-dinja tax-xogħol. Il-korsijiet li għandna fl-apprentistat qed jikbru, is-sena li għaddiet kellna l-fuq minn 3500 li qegħdin fl-apprentistat. Il-prinċipal tal-Fl-Mcast qal li din is-sena bħal snin ta' qabel se tkun ikkaratterizzata minn xogħlijiet infrastrutturali kbar fil-bini ta' żewġ binjiet ġodda fosthom l-Istituti ġdid tal-Inġinerija u t-Trasport. Sabiex l-istudenti jorjentaw lilhom infushom fil-kulleġġ, din il-ġimgħa qed jittellaw qatt ta' attivitajiet fuq il-kampus tal-kulleġġ fejn l-istudenti qed jingħataw informazzjoni dwar il-ħajja fil-kulleġġ u anke dwar karrieri differenti. Illa darba l-istudenti lestu l-istudji tagħhom iridu jsibu xogħol u sabiex wieħed japplika jeħtieġ li jitħarreġ ukoll kif jimla CV. Għal dan il-għan l-Aġenzja ta' Programmi tal-Unjoni Ewropea li UPA qed tgħin lil dawn l-istudenti kif iħejju lilhom infushom biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol kif jispjega l-uffiċjal Clifford De Battista. Il-Europa CV tagħtik possibilità li inti fis-CV tiegħek tinkludi diversi skills li inti takwisthom minn diversi attivitajiet ekstrakurrikulari, mhux biss dawk li inti tagħmel l-iskola. U l-employer huma dawk l-skills li qiegħed ifittex. Il-Europa CV minnha fiha toffri forma standardizzat fejn employer meta jara ikun jista' jqabbel faċilment li huma l-aħjar kandidati għalih. Apparti minn hekk din l-Aġenzija qed tħeġġeġ lill-istudenti biex japplikaw ukoll għal programm tal-Erasmus li esponi lill-istudenti għall-esperjenza tax-xogħol barra minn xtutna.